Il-kandidat Malti biex iservi fil-Qorti Ġenerali tal-Qorti tal-Unjoni Ewropea, il-Professur Peter Xwiereb, kiseb approvazzjoni li jissodisfa l-kwalifiki meħtieġa minn panel ta' esperti skont il-liġi tal-Unjoni Ewropea biex jiservi bħala imħallef fuq din il-qorti. Fis-sqarrija tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru ntqal il-Gvern huwa konfidenti ħafna li issa l professur Xwiereb kiseb din l-approvazzjoni u jiġi nominat b'mod uffiċjali mill-Istati membri fl-24 ta' Mejju li ġej. Il-Gvern jesprimi sodisfazzjon li permezz ta' dan ir-riżultat pożittiv pajjiżna se jkollu għall-ewwel darba fl-istorja żewġ imħalfin fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea, kif ukoll imħallef ieħor fil-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Il-Professur Xwiereb hu l-kap tad-Dipartiment tal-Liġi Ewropea u Komparattiva fil-Fakultà tal-Liġi u gradwa bħala avukat fl-1977. Huwa serva wkoll bħala konsulent f'diversi ferat tal-liġi nazzjonali u Ewropej. Xwiereb kien it-tieni nominat tal-Gvern Malti wara li l-Prim Mħallef Silvio Camilleri li ntgħażel minn bord ta' esperti ma kienx approvat fuq livell Ewropew. Dan minħabba nuqqas ta' esperjenza fis-settur tal-liġi Ewropea.